Teżisti stennija kbira l-attività li l-Partit Laburista se jorganizza fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid il-ħamis fil-għaxija. Mhux biss għax din l-attività se ġġib fit-tmiemhom 4 ġimgħat ta' kampanja elettorali, iżda wkoll għaliex din qed tkun deskritta bħala l-ikbar attività tal-kampanja elettorali. Bit-tema Malta Ottimista l-kampanja tal-Partit Laburista kienet waħda qrib in-nies u l-messaġġi tal-Prim Ministru kienu sikwit. Messaġġ li se jkun il-qofol tal-attività tal-ħamis ukoll. Jiena konvintissimu li għada Joseph Muscat, il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, ser ikun qed iwassal messaġġ importanti. Dawk li attendu l-attività tal-ħamis se jkunu qed jibgħatu sinjal importanti favur Malta Ottimista bil-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu jappella biex dan il-messaġġ ikun wieħed ċar. Il-ħamis nagħqdu l-kol flimkien f'Raħal Ġdid biex inkomplu nagħtu sinjal illi verament Malta hija ottimista.